F'kollegament telefoniku fuq l-istazzjon tar-radju tal-Partit Laburista, il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li kellu xi pjan għall-futur tal-pajjiż. Iżda meta wieħed jasar dan id-diskors fieraħ ma' sigħat sħaħ ta' diskorsi fil-Parlament, ma laq jintebaħ li l-Gvern ma rnexxielu jippreżenta ebda pjan konkret. Joseph Muscat kompli juri kif il-Gvern moħħu biss fin-numri li jaqblu lilu, iżda l-Prim Ministru ma jridx jammetti li l-faqar finanzjarju żdied b'aktar minn 10,000 fuq medda ta' 5 snin u dan jirriżulta mill-istatistika tiegħu stess li jaħbi. Fis-qarrija bitweġiba d-diskors tal-Prim Ministru, il-Partit Nazzjonalista qal li Muscat ma jistax jitwemmen għaliex il-Gvern kien bla pjan qabel il-baġit u baqa' bla pjan għal pajjiżna. L-istqarrija tgħid li l-baġit ma jsolvix il-problemi li ħoloq il-Gvern stess bil-viżjoni ekonomika tiegħu li jkabbar l-ekonomija bil-popolazzjoni flok bil-produttività. Dan qed iħalli effett ħażin fuq bosta setturi fosthom il-pagi, l-għoli tal-ħajja, il-prezzijiet tal-proprjetà, il-kirijiet, it-toroq, it-traffiku, l-infrastruttura, s-sigurtà u l-ambjent. Għal Joseph Muscat, il-barani qed iġib hawn qegħdin biss għal bolla. Dan huwa gvern ta' numri li jaqblu lilu biss, waqt l-oppożizzjoni qed titkellem fuq realtà li qed jaffaċċjaw in-nies, temmet tgħid l-isqarrija tal-Partit Nazzjonalista.